Tliet uffiċjali għolja fit-taqsima tat-traffiku tal-Korp tal-Pulizija tressu l-qorti mixlija bi frodi ta' aktar minn 47,000 euro f'sara żejda mħallsa lilhom mingħajr ma kienu jmorru għax-xogħol u li bħala uffiċjali tal-Korp messhom raw li dawn l-affarijiet ma jsirux. Is-Supretendent Walter Spiteri li tħallas ftit aktar minn 17,000 euro, l-Ispettur Pier Guido Saliba li tħallas ma' 17,200 euro f'sara żejda u l-Ispettur Nikolaj Sant li kien tħallas aktar minn 12,700 euro wieġbu mhux ħati tal-akkużi miġuba kontrihom filwaqt li kkoperaw bisħieħ mal-prosekuzzjoni. It-tliet uffiċjali li għalihom deru l-avukati Gianella De Marco, Steve Iltonna Lowell u Michael Xrieħa il-koll ikkonfermaw li dawn il-flejjes dovuti lill-Korp tal-Pulizija tħallsu lura u li ma kellhom xejn x'jaqsmu mas-serq tal-fjuwil. War li semet ix-xhieda mill-prosekuzzjoni immexxija mill-Assistent Kummissarju Ian Abdilla, il-qorti ppreseduta mill-Maġistrat Audrey De Micoli iddikjarat li hemm biżżejjed provi biex dawn jitpoġġew taħt qatt ta' akkuża. Fid-divisa tagħhom, it-tliet uffiċjali qegħdin jikkontendu li s-Surġent Norman Xwiereb, liaison officer fit-taqsima tat traffiku, kien qalilhom li huma għandhom ikunu on call u mhux bil-fors imorru fuq il-post tax-xogħol. Mill-provi ħareġ il-Korp tal-Pulizija kellu ftehim ma' Transport Malta u Infrastruttura Malta li din tħallas il-Pulizija assenjati ma' proġetti ta' kostruzzjoni. Fuq dan, xed il-kap eżekuttiv t-Infrastruttura Malta Frederick Azzopardi li qal li l-ftehim tal-Aġenzija magħhom kien li l-Pulizija tat Traffiku ma jkunux on call iżda jkunu msejħin fil-post. Iżda kull meta sar kuntatt mal-uffiċjali, dawn dejjem sabuhom u kienu jintbagħtu n-nies meta jkun hemm bżonn. Ħareġ ukoll kif fuq WhatsApp il-Pulizija kienu jiftehmu kif se jkopru lil xulxin fil-ħiniet li huma jagħmlu s-sara u li s-Surġent Alexandra Sillato, waħda mill-akkużati li ma kienx issuq mutur, kienet itħallas tas-sara wkoll. Mis-27 apparat ta' data track fuq il-muturi li minnhom kienu jaħdmu 7 biss, ħareġ li l-Pulizija ma kinux qegħdin ikunu fuq il-post fil-ħin li kienet qed tintalab is-sara. Bl-extra duty ma kienx isir mill-Pulizija indikati imma minn pulizija oħra u dan waqt il-ħin normali tax-xogħol tagħhom. Apparti dawn it-tliet pulizija minn 8 assenjati lill-Maġistrat Audrey De Micoli, it-tlieta tresqu wkoll is-Surġenti Clayton Frendo u Angelo Briffa li għalihom deru l-avukati Ismail Bsajla u Dean Healy. Huma l-koll wieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom, fosthom li Frendo kien għawdex għas-sigħat li applika f'sara u li b'kollox dawwar ma' 6,000 euro f'extra duty li wkoll tħallsu lura. Il-ġimgħa d-dieħla se jinstemaw każi oħra quddiem il-Maġistrati Ian Farrugia u Rachel Montebello filwaqt li 8 assenjati għand il-Maġistrat Marzan Farrugia mistennija jinstemaw fil-bidu tas-sena d-dieħla.